It-tkabbir tal-Unjoni Ewropea huwa ta' importanza l-Presidenza Maltija għaliex jippromuovi l-istabilità, il-prosperità u r-riformi demokratiċi, elementi illi eventwalment jistgħu jerġgħu ikebsu l-fiduċja fil-proġett Ewropew. Stqar dan id-Deputat Prim Ministru Louis Grech illi fi Brussell mexxa d-delegazzjoni tal-Unjoni Ewropea f'konferenza ministerjali dwar l-aċċess tas-Serbja fl-Unjoni Ewropea. Rwol illi Grech qed jaqdi fisem il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Grech tenna li s-Serbja flimkien mal-pajjiżi oħra fil-Balkani għandha rwol importanti fil-paċi u s-sigurtà fir-reġjun. Għalhekk b'din il-konferenza l-Unjoni qed tirrikonoxxi l-impenn tas-Serbja għal riforma, partikolarment fl-istat ta' dritt, id-drittijiet taċ-ċittadini, l-amministrazzjoni pubblika u l-governanza ekonomika. Fil-fatt, Grech innota kif minn 35 kapitlu tan-negozjar 8 fetħu u 2 minnhom ingħalqu b'mod proviżorju. We initialized talks on Chapter 20 concerning enterprise and industrial policy, and as well as opening and provisioning